aħna il-membri tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Ilna għaddejjin issa għal diversi snin b'ħafna ħidma rigward il-kawża ta' kanonizzazzjoni tal-fundatur tagħna Monsinjur Giuseppe De Piro. Allura qegħdin nipprovaw naraw fejn u kif fid-diversi aspetti tal-ħajja ta' dan il-bniedem dan l-istess bniedem Monsinjur De Piro għex il-ħajja nisranija b'mod kbir, mod qawwi, mod qaddis. Tajjeb allura f'din l-ewwel laqgħa tagħna ngħidu kelma qasira fuq x'in il-qdusija. Hekk jien għandi l-impressjoni li għalmen għal ċertu snin sa ċertu snin fil-Knisja. Meta konna ngħidu qdusija konna nifmu, konna norbtuha, konna narawha f'affarijiet strambi. Konna nqisu bħala qaddis min kapaċi jew min kien ikun kapaċi jagħmel affarijiet straordinarji fil-ħajja tiegħu, pereżempju, filli jkun fl-art, filli jinqata, ekku jiġi fl-ajru. Konna norbtu l-qdusija, pereżempju, ma dak il-bniedem li kien kapaċi jippreżenta lilu n-nifsu jew ikun preżenti f'aktar minn post wieħed fl-istess ħin u ħafna affarijiet simili. Għal grazzja tal-Alla, f'dawn l-aħħar snin fi żminijietna, il-qdusija ma ħniex narawha hekk. U qegħdin ukoll ma nirriservawhiex għal numru partikolari jew kwalità partikolari ta' nsara. Fi żminijietna l-qdusija qiegħda tikkonsisti qiegħda tiġi preżentata bħala li tikkonsisti aktar f'affarijiet ordinarji imma magħmulin b'mod straordinarju. Il-qdusija wkoll qiegħda tiġi ppreżentata bħala eżattament il-vokazzjoni tal-insara kollha. L-insara kollha l-poplu kollu ta' Alla aħna l-koll imsejħin biex inkunu qaddisin. Huwa propju għalhekk għax nifhmu l-qdusija b'dan il-mod illi aħna qegħdin nippreżentaw lill-fundatur tagħna quddiem l-insara kollha quddiem il-poplu kollu ta' Alla bħala mudell għalina. Propju għax dan il-bniedem għalmenu fl-opinjoni tagħna għex dak li riet Alla minnu kemm jista' jkun dejjem, kemm jista' jkun malajr u kemm jista' jkun bil-qalb illi aħna jidrilna illi jista' jiġi ppreżentat bħala eżempju. Illi jista' l-ħajja tiegħu tinqabad hekk u tingħax minna l-insara ta' żminijietna. Narġa' ngħid illa għaliex dan il-bniedem għex dak li riet Alla minnu kif se naraw il-quddiem kemm jista' jkun dejjem, kemm jista' jkun malajr u kemm jista' jkun bil-qalb.